ċemmiz baħmeluija tkun l-est sofri biex jajn l-ħattijħor. Din l-istorja ta' Paul Grima jew Mr. Cool, laqam li kiseb wara li darbara mara fil-bżon u għaf jajna tbiddel panċer, għabat il-karozza u għallija u minn flokuza ġek. Impressjonata din il-mara għatlu kemmu Cool u minnem beda juża dan il-laqam waqt l-attivitajiet tiegħu. Wara snin ta' taħriġ u spettaklu permezz tas-saħħa tiegħu, Paul sofra daqqa kbira wara t-telfa ta' martu minħabba l-marda kifra tal-kanċer. Imma hu għamminn din it-traċedja u ddedika ħajtu jorganizza attivitajiet differenti biex jgħin persuni f'diffikultà. Jien għandi 64, kelli 45 meta bdejt l-ewwel darba u bqajt sejjer. Imma mbagħad kelli nieqaf ta' 56 għax kelli mar bil-kanser, qed nieħu ħsieba, issa billi mietet l-marilla sena u xahrejn li mietet hija volontarju ngħin lil kulħadd. Fost dawn l-attivitajiet, dik li organizza quddiem l-Inspire biex jgħin lil Marilyn De Bono tfajla li għandha bżonn siġġu ta' roti. Quddiem l-Inspire Mr. Cool għala musmar minn ġwanjama bisnienu, nefa' ħraft, refa' bricks bisnienu u bwidneħ u ġibet ukoll żewġ vetturi b'xagħru, snienu u bwidneħ. Spettaklu li bjew iġib riskju u wieħed irid juqgħod attent qabel jipprova. Riskji jiġu minnek, jiena nittrejnja. Jina qabel kont narfa 130 kilo, issa ġeb dejt xi 6 xhur qed narfa 70 kilo. L-importanti biex ma jkollokx riskju, jekk inti tarfa 100 kilo, fixxew għamel 60. Jekk inti nġbed 5 karozzi, fixxew nġbed 3 jew 2 fimni. Imma trid ma tixtri riskja lilek innifsekku. Dejjem tarfa inqas milli tkun tifla biex ma twaġġax fimni. Fi tmiem l-attività tkellimna ma' Marilyn li tispjegalna xi jfisser għalija ġest bħal dan. Fid-dawl ta' diffikultajiet li kollha taffaċċa. Qed jagħmel xi ħaġa, m'jagħmilx kulħadd, għandha ħafna diffikultajiet, imma trid tiġġieled mill-ħajja. Għalik il-ħadd ieħor il-ħajja hija tala u niżla, ma jien it-tala u ħofor għax insib ħafna diffikultajiet. Imma dejjem tiegħi tirbaħ. Wara attività oħra suċċess u s-sodisfazzjon kollu li jġib miegħu dan l-att ta' karità. L-appell ta' Mr. Cool jibqa' wieħed li minn għandu bżonn l-għajnuna tiegħu u lest li jgħinu. Il-ħajja tiegħi issa mitet l-mara bil-kanser hija volontarju ngħinu kulħadd biex jixtieq l-għajnuna tiegħi biex niġbulu xi flus, jiġu jfittxuni u jargu nażaw ix-xogħol lest li niġi.